Fix-xhur li ġejjin se nkunu qed insawru l-viżjoni l-ġdida tagħna għas-settur soċjali sas-sena 2035 ibbażata fuq is-solidarjetà u l-ġustizzja soċjali. Għal dan il-Prim Ministru Robert Abela waqt konferenza bit-tema l-Istat tan-Nazzjon organizzata mill-Uffiċċju tal-President dwar il-progress tal-identità Maltija. Fil-fatt il-Prim Ministru Robert Abela tenna li dan il-Gvern se jibqa' jaħdem kemm jiflaħ sabiex kulħadd ikun kuntent jgħix f'pajjiżna. Il-Prim Ministru Robert Abela għal dan hekk kif irrefera l-istħarriġ mill-istatistiku Dr. Vincent Marmara u li wera kif il-maġġoranza assoluta tal-Maltin jinsabu kuntenti li jgħixu f'pajjiżna. Dr. Abela sostna wkoll l-importanza tal-ugwaljanza għall Gvern Laburista bi prinċipji soċjali. Għalina kulħadd huwa importanti u għandu ikollu l-istess opportunità daqs kulħadd li javvanza l qudiem. Nemmen li mogħtija l-opportunitajiet meħtieġa kull Malti, kull Maltija kapaċi jagħtu kontribut siewi lis-soċjetà tagħna. Il-Prim Ministru tenna wkoll l-importanza tal-ħidma fil-qasam volontarju mal-imsieħba kollha biex jiġu xprunati servizzi ġodda li l-għana ħari tagħhom huwa li naqsu l-faqar. Hawnhekk Dr. Abela rrimarka wkoll l-importanza li kulħadd ikun garantit il-bżonnijiet bażiċi tiegħu u li dawn jiġu salvagwardjati akkosta kollox. M'hemmx fil-verità nazzjon b'saħħtu ma nistgħux nitħattu dwar nazzjon b'saħħtu jekk m'għandekx dar deċenti. Mamra dak li teħtieġ fir-realtà tal-lum biex tlaħħaq mad-dinja ta' madwarek u ma tkunx iva inqas minn ħadd ieħor. Dwar l-edukazzjoni il-Prim Ministru Robert Abela sostna li hemm bżonn qabżit kbar f'dan il-qasam sabiex jibqa' jkun hemm titjib tal-ħiliet li jirriflettu r-realtajiet f'dinja moderna. Fil-fatt sostna li spiċċa żmien li naħsbu li l-edukazzjoni tispiċċa ma lil nitilqu mill-bankijiet tal-iskola u bekk l-importanza tat-taħriġ proattiv. Il-Prim Ministru tenna li għall-Gvern il-qasam soċjali jfisser ukoll li jiġu salvagwardjati l-anzjani nam fost oħrajn biżżieda fil-pensjonijiet. Huwa minnu li forsi bħala Prim Ministru ħafna jistennew iżjed minni li nitkellem dwar il-viżjoni l-kbira, dwar il-proġetti miljonarji. Iżda huma dawn fost l-iżjed esperjenzi li ħasbuni u jinkwetawni meta niltaqa' man-nies ikollok każi fejn anzjani jgħidulek grazzi ta' kemm żidtilna l-pensjonijiet, iżda fl-istess waqt jgħiduli kemm għandhom dwejjaq għax iħossuhom waħedhom. Għalija dan kollu jorbot mal-kwalità tal-ħajja. Madankollu l-Prim Ministru temm jgħid li dan kollu xorta jibqa' mhux biżżejjed u appella sabiex kulħadd jibqa' joħlom u jirsisti filwaqt li affaċċjati minn sfidi differenti ma naqtgħux qalbna. Dak li għamilna Awċin u Maltin. Din ir-rieda li ma neqfux noħolmu u nirsistu għal futur aħjar. Li ma naħsbux biss f'dak li ksibna aħna, imma li qalbna ma tħallinix nabbandunaw lil dawk ta' madwarna. Li minkejja ċokon tagħna quddiem l-isfidi ma naqtaw qalbna qatt. Mhux tal-li ma naqtawx qalbna, iżda aktar nissaħħu. Quddiem l-isfidi li dan il-pajjiż qatt ma qata' qalbu u mhuwiex se jaqtagħha. Anzi, iżjed inqawwuha. Li minkejja d-differenzi ta' bejnietna meta naraw il-bajda u ħamra tperper ninaqdu flimkien brieda b'saħħitha li nagħmlu ġieħ lin-nazzjon tagħna. Ma' qudin flimkien nistgħu nibnu prosperità ġdida.